Insellmilkom. Illum l-4 ta' Settembru, il-festa ta' twelid tal-Verġni Mqazza Marija. Nilqakom għal Quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna mill-Bażilika Minuri tal-Isla iddedikata lil Marija Bambina. L-Evanġeli jippreżentaw lil Marija bħala il-mara li tobdi, li titlob, li tgħix qrib bina, li temmen, li tfaħħar lill-Alla u li tbati fi skiet. Hija mudell għal kull min jemmen. Ejjew nitolbuha sabiex tinterċedi għalina quddiem bina Ġesu.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Tassew kommoventi li nisimgħu dan l-innu sabiħ li żanżan 100 sena ilu taħt it-tribuna imselfa mill-parroċċa ta' Ħallija li taħta ġiet inkurunata l-istatwa ħelwa u grazzjuża ta' Marija Bambina u li nisimgħu f'dan il-jum li l-Knisja kollha qed tiċċelebra fih it-twelid ta' Ġesu, it-twelid ta' Marija. San George Preka tant intlaqat minn din il-mużika li l-nijiet tas-soċjetà mużewmina kienu jsegwu din l-armonija straordinarja li tafu koll il-bidu tagħha hawnhekk. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa jew nafdaw lilna nfusna, lil pajjiżna, lid-dinja fidej l-ħniena tal-Mulej Ġesu imwielet minn Marija Verġni. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulej id-don tal-grazzja tas-sema u kattar islim tijak fuqna miġburin għal-festa ta' twelid tal-Verġni Marija li ġabet li libnek fid-dinja bħala bniedem u hekk infetħet għalina it-triq tas-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Mikea. Dan jgħid il-mulej. Int Betlem Efrata, skejkna biex tkun fost il-familji ta' Ġuda. Minnek qatt joħroġ li dak li jkun ħakem f'Israel. U għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa meta teħles dik li fl-ġieħ ta' ħlas. Mbagħad il-bqija ta' ħutu jerġgħu lura fost ulied Iżrael u joqgħod jira l-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej fis-sebħ tal-isem il-mulej Alla tiegħu. Huma jagħmlu għax issa tkun bira setatu sa trufijiet tal-ard. U dan ikun is-sliem. Il-kelma tal-mulej. Salmi responsorjali, nejdu fl-imkien, nifraħ fer kbir fil-mulej. Nifraħ fer kbir il-mulej. Jiena fit-tiba tiegħek mulej it-tamajt. Tifraħ qalbi fis-salvazzjoni tiegħek. Fl-imkien, nifraħ fer kbir fil-mulej. Nanni l-mulej għax għamilli l-ġid. Nanni l-issel tal-mulej il-oli. Fl-imkien, nifraħ kbir bil-mulej. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li Alla ma' dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem jitfit magħhom għal ġid ma' dawk li huma msejħin skont il-provvidenza tiegħu. Għax lil dawk li huwa rafhom mill-bidu ippredestinhom ukoll biex jieħdu sura ġbija ta' ibnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li predestinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll. Lil dawk imbagħad li ġustifikhom sebbaħħhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Iroddu ħajja. Venerabilis
Il-mulej ma'kom. Bidu tal-Evanġelju skont San Mattew. Ktib in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel lil-Iżak, Iżak nissel lil-Ġakob, Ġakob nissel lil-Ġuda u lil-Ħutu, Ġuda nissel lil-Fares u lil-Żaraħ minn Tamar, Fares nissel lil-Ħeżron, Ħeżron nissel lil-Aram, Aram nissel l-Aminadab, Aminadab nissel lil-Naħson, Naħson nissel lil-Salmon, Salmon nissel lil-Boz minn Rab, Boz nissel lil-Obed minn Rut, Obed nissel lil-Ġesse, Ġesse nissel lil-Sultan David, David nissel lil-Salamun mill-mara ta' Urija, Salamun nissel lil-Roboam, Roboam nissel lil-Abija, Abija nissel lil-Aza, Aza nissel lil-Ġosafat, Ġosafat nissel lil-Ġoram, Ġoram nissel lil-Użija, Użija nissel lil-Ġoatam, Ġoatam nissel lil-Aħas, Aħas nissel l-Eżekija, Eżekija nissel l-Manasse, Manasse nissel l-Amon, Amon nissel l-Ġozija, Ġozija nissel l-Ġekonija u l-Ħutu, kien żmien l-eżilju f'Babel. Wara l-eżilju f'Babel, Ġekonija nissel l-Salatjel, Salatjel nissel l-Zorobabel, Zorobabel nissel lil-Abijahud, Abijahud nissel lil-Eliakim, Eliakim nissel lil-Azor, Azor nissel lil-Sadok, Sadok nissel lil-Akim, Akim nissel lil-Eliahud, Eliahud nissel lil-Elazar, Elazar nissel lil-Mattan, Mattan nissel lil-Ġakob, Ġakob nissel lil-Ġuzeppi, ir-raġel ta' Marija li minna twiled Ġesu li jsejħulu Kristu. It-tnissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuzeppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuzeppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel f'rasu li jibata bil-moħbi tan-nies. Wara li qataħħa li jagħmel hekk, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuzeppi bin David, la tibżax tilqa' għandek lil Marija b'martek, għax dak li tnissel fiha ġie bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Hija jkollha iben u inti issemmih Ġesu, għax hu jsalva il-poplu tiegħu minn dnubithom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li qal il-mulej permezz tal-profeta, meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel, li bil-sinna jfisser
Alla magħna. Il-kelma tal-mulej. Aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh jaħdem kollox id fit magħhom għal ġid. Fit-8 ta' Settembru aħna l-Maltin u l-Awċin inħossu kemmu twajjeb, għaref u veru dan il-kliem tal-Apostlu missierna San Pawl fl-ittra tiegħu lir-Rumani kap 8. Aħna nafu mill-esperjenza li Alla ma dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem id fit magħhom għal ġid. It-8 Settembru għalina l-Maltin u l-Awċin u għajjem ta' vittorja, bil-raġuni nsejħula il-vittorja. Għal-iżjed minn darba, momenti ta' għawċ, il-poplu Azistana dar lejn l-interċessjoni ta' Ġesu ta' Sitna Marija u talab il-ħelsien mill-għadu, mit-turufnament. U fit-8 ta' Settembru tal-1565 u fit-8 ta' Settembru 1943 il-poplu tagħna inħeles għal darba darbtejn minn konflitti kbar li kienu jeddu il-libertà, il-kultura, il-patrimonju tiegħu. U l-mulej li wera l-qawwa tal-id tiegħu bl-interċessjoni ta' Sitna Marija ta' għal darba darbtejn sinjal ċar lill-poplu Malti li s-sejħa li għamillu permezz tal-Apostlu missierna San Pawl madwar is-sena 58-60 wara Kristu kellha tkun sejħa li tibqa' timmarkana. Aħna inselmu lil Madonna lil Marija Bambina kif nafuha b'sens ta' devozzjoni mħabba llum f'jum it-twelid tagħha minn din il-Bażilika Minuri tal-Isla. Imwaqfa Bażilika Minuri 100 sena ilu li iġbija grazzjuża li tqim fiħdana ġiet ukoll inkoronata 100 sena ilu. Jiena kelli xorti infakkar bħala Arċisqof ta' Malta f'Settembru tal-2018 l-400 sena mill-wasla ta' din l-istatwa ħelwa f'din il-parroċċa, f'din il-velt invikta. U dakinhar permezz ta' sunett Shakespearean ta' 14 vers li konkludi versi doppji, jiena fakkart il-miġja ta' din l-istatwa li kienet fuq poppa ta' galjun li daret il-Mediterran u l-Providenza ġabita fuq ix-xtut tal-Isla. Immaġinajta din l-istatwa grazzjuża itterraq fuq l-ibħra titqalleb mal-mewġ, glorjuża fil-poppa tal-isbaħ galjun
tittawwal fuq l-ilma li qisu kristall, jew dbirek li msejkna li jowmu fl-imrar. Issellem kull gżira, kull port tas-serħan, kull poplu li jixref biex jilqa' ferħan lil ġgajta baħħara li fik it-tamat, li talbet il-barka ta' driek setan. Narak, statwa ħelwa ta' tfajla bambina, bil-ħarsa tal-anġli bidejk maqudin. Narak, il-fuqtola fuq l-ibħra kaħlana, narak f'xatt il-barka mal-qlub ferħanin. Narak, o bambina, titwassal f'dil belt u l-Isla titolbok tħarisa mill-lelt. Imma il-Madonna Marija Bambina ma ħersiġ biss lil din il-belt invikta, imma lil Malta tagħna minn tant elt. U llum nitolbuha lil Madonna li fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna ixxerret il-balsmu tal-għaqda, tal-maħfra, tal-ġustizzja, tal-għaġġ għas-sewwa, għax jkun jiswa li aħna b'emozzjoni, bidmuħ f'għajnejna insellmu lill-bambina, jekk imbagħad il-kliem ta' bina nafġuh nikkalpestawh taħt saqajna. L-appell tiegħi u t-talba tiegħi bl-interċessjoni ta' Marija Bambina li aħna inħarsu lejn xulxin u naraw f'xulxin iġbija ta' Alla, għax hekk ħalaqna il-mulej, ġbija tiegħu bid-dehn, bir-rieda, bl-għaġġ għall-imħabba u l-paċi. X'jiswa u nagħmlu sew li aħna infakru dak li għamlu missirijietna, l-imħabba tagħhom, id-devozzjoni tagħhom. Jekk aħna maħniex kapaċi llum nistaqsu lilna nfusna, imma aħna fejn qegħdin? Il-qalb tagħna ta' min hi? Għal min tħabbat il-qalb tagħna. Sunett ieħor li dammejt fl-2018 fakkar dak li iċċelebrajna din is-sena fl-4 ta' Settembru, meta bir-rieda tal-Papa u minn idejn il-predeċessur tiegħi l-Isqof Arċisqof Don Mauro Karwana tqiegħdet kuruna għażiża prezzjuża fuq ras iġbija tal-Madonna Bambina, ta' Marija Bambina. Imma xi tfisser din il-ħaġa li qegħdin infakru llum jekk fil-qalb tagħna m'hemmx wisa għall-omm u l-iben tagħha. Bħalma jinsisti l-Papa Franġisku, jekk inti trid tkun devot ta' Ġesu, stieden lill-ommu, għax l-omm dejjem twaslek għand bina. Iż-żiffa tal-ħlewwa li tferraħ il-qalb, titlieb fuq l-ilma mal-leħen tat-talb, u l-aħna tal-ġemgħa titħaddan maswar f'girlanda ta' mħabba li tħeġġeġ bħan-nar. U l-Isla ferħana tissieħeb mal-kant tal-ave lil-kewkba li tmexxi kull kmant, kull ħarsa, kull xoffa, jirtrodu mas-smieħ tal-kelma tal-Papa li jħabbar is-sliem, tal-kelma li tordna li r-ras tal-Bambina tiżżejjem b'kuruna ta' ġieħ u ta' ġmiel. U l-Isqof Don Mauro
isellem breġina lill-om ta' kull għaxqa li timla kull żmien. Hekk instemet il-għanja ta' talbna, hekk intemmet ix-xewqa ta' qalbna. Imma nixtieq intemm bħeġġa imma b'sens ta' talb it-tislima tiegħi tal-lum lil Sittna Marija Bambina billi nitlob il-barka tal-ommu ta' bina fuq kull wieħed u waħda minna. Mod speċjali dawk li għaddejjin minn mart, mitbatija fiżika, mill-qtieħ ta' qalb, dawk li għandhom bżonn it-talb tagħna, dawk mill-quta mill-pandemija li għadha magħna, mhux biss fil-gżejjer tagħna, mhux biss fl-Ewropa, imma fid-dinja kollha. U nitolbu biex il-Madonna tatina s-sens li kellha hi li meta l-anġlu qalilha li qaribta kien se jkollha tifel u kienet imdaħla fi żmien, insit kollox hijhom malla u marrettejna. Kemm hi ħaġa sabiħa li anke aħna fiċ-ċokontana qegħdin naqsmu l-injezzjonijiet li għandna ma' ħaddieħor. U bekk nagħtu eżempju għaliex kull qatra tot li hemm bżonn infiequ flimkien, hemm bżonn nikbru flimkien għax is-saħħa u l-paċi ta' bejnietna mhuwiex tiegħi biss jew tiegħek biss, imma ta' kull wieħed u waħda minna. Kewkba li tiddi f'sema tal-ludija, warda li tfewwaħ balzmu tal-qdusija, frotta ta' Anna ma' ġwakkini mxierka, ferħa li temmet il-wediet imbirka, nisel ta' safa minn kull teba mħares, tfajla irzina torrisot u masses, ġwejda fi klimek kollha ħlewwe f'ommok, glorja ta' ġensek, ta' missierek, tommok, mira ta' għaqal, raġġ ta' dawl fejjiedi, ġnien magħluq sewwa minn kulelt sewdini, xempju ta' sabar, kien fil-mart u dnewwa, gwida li tressaq lilna lejn is-sewwa. Bambina ħelwa, tama u foħrija, il-Vittorja int, Verġni Marija, viva Marija Bambina. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti.
U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Waqt li ninsabu miġburin madwar is-sultana tal-belt invikta tal-Isla biex niċċelebraw it-tifkira ta' twelid tagħha. Ejju nġeddu l-wedid tal-imħabba u l-għoża li minn dejjem urewa mis-sirijietna u nitolbu l-Alla l-ġid li neħtieġu bl-għajnuna u bl-interċessjoni ta' Marija Bambina. Għall-Knisja mqazza tiegħek biex bit-talb ta' Marija Omm il-Knisja tagħtiha sliem, tħarisha, taqgħadha u tmexxiha mad-dinja kollha. Nitolbu. Għall-Malta tagħna biex bl-interċessjoni ta' Marija Rebbieħa il-Maltin kollha jibqgħu iħarsu u jgħozzu l-wirt għażiż u qaddiż ta' ibnek Ġesu Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal din il-belt tal-Madonna biex iżomm l-ulieda kif dejjem kienu fl-imoddi, maqudin bejniethom fl-isem u fl-imħabba ta' Marija Bambina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal benefatturi kollha ta' din il-parroċċa biex troddilhom il-ġid li għamlu u jiksbu minn għandek il-grazzja tal-għena ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna morda ta' din il-parroċċa li f'dan il-jum jixtiequ jingħaqdu hawn magħna biex ifaħru lil Marija Bambina. Iqaf magħhom, farraġhom u għatihom il-grazzja tal-fejqan u s-saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-ħutna mejtin biex bl-interċessjoni ta' Marija Bambina joġbok iddaħħalhom fis-saltna tiegħek tas-sema biex igawduk għal dejjem mal-anġli u l-qaddisin tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla kif fi żmien il-hemm sikwi toġbok teħlisna mill-ħsarat u mill-biża' għat-talb tal-imqazza Omna Marija, iqaf magħna issa wali ġej u żejrna dejjem fidili lejk u lejn il-wedijiet li għamilnielek biex tibqa' saltan fl-imkien mal-Omm tibnek Ġesu Kristu fuq beltna, fuq pajjiżna, fuq il-familji kollha tagħna, fuq iż-żgħażagħ u tfal tagħna u fuqna l-koll u twassalna wara ħajja nisranija tas-sew fis-saltna ta' dejjem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini mamul bniedem biex u li twilet minn verġni bla ma naqqas istaqaddes ixbubija ta' ommu, inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li għaxu jsaltana għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr, unfaħruk inberkuk unxandru l-kobor tiegħek fis-solennità ta' twelid ta' Marija dejjem verġni, li nislet lil liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita, tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewit, mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom il-għani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima jintennulek.
Quddiesa sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Apostli, mal-ġenituri tal-Bambina, Anna u Ġwakkin, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Ifallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu tifraħ mulej il-Knisja tiegħek bil-misteri Quddiesa li bihom insaħħaha u titenna bit-twelid tal-Verġni Mqazza Marija li mela d-dinja kollha bit-tama li bih żerna għalina il-jum tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Poġġu ftit bil-qeda. Eċċellenza, huwa ta' onur għalina fl-imkien miegħek aħna hawnhekk il-mibgħutin minnek biex naqdu l dan il-poplu li missitna din ix-xorti kbira li niċċelebraw ma' dan il-poplu ta' l-kbira tal-Belt Senglia il-100 sena mill-inkurnazzjoni tal-Madonna tal-Bambina u l-100 sena wkoll mill-lot tal-ġieħ tal-Bażilika. Kif kont għatlek tajjeb meta sar il-kxif tal-pittura, aħna bħala kapitlu, il-kleru u l-poplu tal-Isla jixtieq jagħtik 3 tifkiriet. Waħda minnhom diġà tajtilek ġewwa il-medalja tal-bronz tal-Bambina u anke minqux fuqha l-arma tal-Bażilika. It-tieni ġejja minn qalb it-tfal tal-Isla kollha. Jixtiequ jagħtuk donazzjoni ta' €500 biex jgħin fil-proġett tal-Arċiddijoċesi għal dawk il-persuni qed isofru minn vjolenza domestika. U minn qalbi nippreżentalek dan iċ-ċekk ta' €500 f'isem it-tfal tal-Isla. Jiena immedjatament nibat din id-donazzjoni sabiħa ta' tfal tal-Belt Invicta lill-Fondazzjoni Sebħ li milux ukoll inawgurat bl-għajnuna tal-Istat ambjent sabiħ iż-Żejtun għal l-ommijiet li jkollhom bżonn jistkennu mill-vjolenza domestika flimkien ma' wliedhom. Nirringrazzjakom ħafna tan il-ġest sabiħ wara kollox il-Bambina hija mara u tgħallimna nħarsu d-dinjità ta' kull mara. U għalhekk aħna nqimu l-Bambina jew nimpenjaw ruħna li aħna dejjem inkunu ta' kien għat-tfajliet mill-ġuf sal-mewt. It-tielet u l-aħħar tifkira li nixtiequ nagħtuk ġejja bil-baħar bħall-Bambina. Ja pittura sabiħa magħmula mill-artist Manuel Farrugia biex biha tal-Bambina. Fisem il-kapitlu, il-kleru u l-poplu kollu ta' beltna. Meraviglia. Grazie ħafna. Prosit. U grazie. U grazie. Eċċellenza, nitolbuk li fl-aħħar ta' din iċ-ċelebrazzjoni tikxefu dbirek plakka kommemorattiva li tfakkar dawn iż-żewġ ċentinari kbar li bħala belt iċċelebrajna flimkien u inti kont ta' għajnuna kbira lina mill-ewwel aċċettajt u berikt il-programm li kellna imma sfortunatament nafu x'kellu jiġri ħabba il-pandemija imma nassigurak li dan il-poplu ċċelebra b'mod dinjitus u minn qalbu dawn iż-żewġ ċentinari. Napprezzaw kull ma tagħmel magħna u minn qalbna nitolbuk ukoll fl-aħħar tagħtina l-barka pastorali tiegħek. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Viva Marija Bambina!
Naslu fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin l-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw il-miżuri għal ħarsin tas-saħħa. Il-kumplament tal-festa tajba.